Mela, jiena ħan interpreta karattru ta' Mark. Mark, Serge u Ivan huma tliet ħbieb li ilhom ħbieb iktar minn 15-il sena. U daw jiltaqgħu spiss u joħorġu ġifi biex jirrelassaw. Mark huwa bniedem nervuż, huwa bniedem pragmatiku, huwa engineer, ġifieri hu jara l-affarijiet biex jemmen irid jara. Mark ma jemminx fl-arti moderna, fl-arti kontemporanja. Għal Mark m'hemmx kunċetti, m'hemmx ħsibijiet, m'hemmx xem wara di, ġifieri tħares lejn xi ħaġa u timmaġina xi ħaġa oħra. Mark jara xi ħaġa u jgħid din evokattiva, din espressiva, din sabiħa. Allura l-istorja kollha tibda meta il-ħabib tiegħu Serge jixtri din il-pittura bajda. Il-ħabib tiegħu Serge li jixtri din il-pittura bajda, skont Mark, qed jittradih il għaliex qed jipprova jaspira illi jkun ta' status ġdid. Jiġifieri qed jipprova jagħmilha ma' nies ta' iktar stoffa, ħanajdu hekk, ma' nies ta' soċjetà differenti. Illi ma kienx ħbiberija ta' bejniethom. U ovvjament jiena dil-plejn nara mhux fuq l-arti imma fuq relazzjonijiet bejn tlieta min nies li f'daqqa waħda dil-pittura hija stimolu biex tiġi ttestjata dir-relazzjoni bejn dawn tlieta min nies.